xejn u lilu l-lenzu inżina. Ma nafux qed titkellem. Int qed tewden fi xejn. Jiminx qed newden qed inwissik. U paċenza Claire, għax għandix nagħmel. Jien nista' niċċaqla minn hawn qabel ma tlini l-kelma lil l-lenzu mhux se tgħallu xejn. Dak narah jien. Le Mark, wegni. Issa naraw. Le mhux issa naraw. Trid wegni ġieħi l-qaddis inkollha. Ħala, xeħlew. Claire titkarrab quddiem. Kważi tibki. Qed toħgostux tarani hekk. Hija ftitha. Nsejt kemm tkarrabtlek u kemm tlabtek bil-ħnina? Int marit, int għandek bżonn lajnuna. Ma tiddi ngħid xejn il-lenzo u minn fuq se toqgħod tinselentani. Int ma tinbidilx, Claire. Int ma tinbidel qatt. Int ma tinbidilx. Intu dak il. Dr. Mikallef. Jien bil-lest. Allum m'għandek xi iktar appuntamenti? Għandek bżonn xi ħaġa oħra? Le, xejn grazzi. M'għandi bżonn xejn iktar. Tista' tmur għandi. Il-lejlek tajjeb. Xħazbet Wendy. Xi tibda taħseb? Taħseb inti li l-ewwel darba li sametek t-argumenta miegħi? Għaddaqs illum żgur. Claire, jekk issa l-estate u żvugajt li kellek fl-istonku tista' tmur, għax xi għandi x'nagħmel. Imma wedni li ma se tgħidlu xejn. Daniel qal li kollox. Qal li se tmur tgħid il-lenzo. Wedni! Claire, għandi x'nagħmel. Il-lejl għandi appuntament. Tħassalix il-burdata minn issa. U kif xie, għasli ma nafekx? Ma t-flaxju, morra għandu tabib. T-tħol saġawam, bat najt il-lemmi li t-tħol daċxie għaxie f-daċxie f-tarkmini? U l-less, għaddili. Ija, ma xandek? Naħseb, insomma, le xej ma jistaxi kum l-lem. Xiex, mar? U xejn, Tomi, għallini, t-fittanix. Ija, ta' millixek, mar. U x'ma nagħmellek x'hekk? L-iktar jekk kienu kif qed naħseb jien kollu tortijek. Jien. Jien x'taħti. X'taħti? Għax naħseb waħdi nista' noħroġ tgħilha jien u x'hekk. Ara ħallini Tomi, ħallini witlaq kompli. Tgħila. Min tiegħi. Allura, daqshekk għandek il-fejt tkun bin-nervi għandna fejn iferħom. Ma jien marriċ aktar tfal. Mhux fleta tiegħi. Ma taħseb kemm twelet it-tarbija u jgħidilek ix-xokk. Osra, Tomi, iskot, iskot, diġa għetlek mandi xabtitek, u ma konċi għet nċajta. Min jafkem ħajoxa, John, joxa, daċċin ikun jafċiċ kisra kisri nifader Alex. Mux joxa, bet musse ikun jafċejta. Nena naħseb musse tajdlu int. Mux najdlu, xaj musse najdlu, kan, hi. Oj, ma kalmi. Isma kalm, irridek għamil li pjaċir. Ajde, hija, ajde, obligani. Taf, taf, li fejn ista, hija. Għara di ċavetta, di ta' d-dar, mux biex tqotti tużak fġiġi, ta? Għalkas emerġenza biss. Emerġenza? Emerġenza għalfej, hija. Ekku, kalm, li jista' jkunu, għana xi ħaġa, jien naf. Ħabba ġonux. Għax mal-ħabba ġonu, għed fikrimi ħatġi jinti. Għamil xenati, Karmelina, għax jisimek. Isma minni, eċ laqtet mid-dittar, għajjam għal-jum għajandi, hej. Karmelina, ħedini dari, u fuq kollox forse jt naħseb ħazinu. Jena, għana naħseb li jinti tajjab, jt naħseb. Mur bil-kwiz, Karmelina, ħildu għax naħseb. Kien ħadar lek biex teħles minni. Waqf il-ġenbi għan it-għalli. Għamiltela karozza. Għamiltela xej. Għamiltela xej. Ma tistax tiħaf. Ma tistax tiħaf. Int fis-sakra. Ġow. Sillema. Ġow, imma għamiltela xej din karozza għara fej sejjer. Ma tistax tiħaf. Ġow, għara fej sejjer.
kalma, mux fil-kondizjoni li qiegħda fiha bħalissa. Mali, ħalli n-nuqsi. Ma kif se toħsibi. Milux kont lista li tpakja u titla minn flokan ġejġejt. Taf x'għandek tagħmel. Vera li ma nistax nofrilek dar sabiħa kbira bħal m'għandek, imma l-importanti li għandna l-inxulxin. Titkellem hekk għax ma tafx responsabilità kbira fiha li trabbi l-ulied. Vera ma nafx. Ma lest li nkun naf. Amelie.